Kien fl-1994 meta l-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Edi Fenekadami flaqa mal-Kunsill Lokali ta' Bormla kien qal illi l-baċir numru 1 kien se jitneħħa u jkun żviluppat f'żona ta' rikreazzjoni u jott marina. Qabel l-elezzjoni ġenerali tal-1996 kienet intbatet pubblikazzjoni fid-djar kollha tal-Kottoniera fejn il-Partit Nazzjonalista kien wieħed li fiż-żona tal-baċir numru 1 se jsir ċentru tal-komunità, pont, kumpless tax-xiri, appartamenti, lukanda, parkeġġ taħt l-art, anfiteatru, ristoranti, band li għatfall, fontana u pitx tal-boċċi. F'Awwissu tal-1999 Gvern Nazzjonalista kien reġa' ħabbar illi kienu bdew diskussjonijiet dwar l-iżvilupp tal-baċir numru 1. F'Novembru tas-sena 2000 kienu pubblikati 6 proposti dwar l-iżvilupp kummerċjali u residenzjali tal-baċir li kienu jinkludu faċilitajiet għall-uffiċċji, banek, ċentru kummerċjali, ħwienet, faċilitajiet għall-parkeġġ, ġonna, restorant fuq il-baħar u 30 appartament. Il-Partit Nazzjonalista dak iż-żmien kien qal illi dan il-proġett kellu jwassal għal riġenerazzjoni ekonomika tal-inħawi kollha tal-Kottoniera u saħaq illi ma rridx li l-affarijiet fuq il-proġett tal-baċir jorqdu. Madankollu waslet l-elezzjoni ġenerali tal-2003 u l-proġett kien għadu ma bedix. 6 xhur biss wara il-ħatra ta' Lawrence Gonzi bħala Prim Ministru f'Settembru tal-2004 intqal illi l-ħsieb tal-Gvern kien illi l-baċir numru 1 jiġi riġenerat f'ċentru għall-artiġjanat li kellu jinkludi ħazz għal snajja tradizzjonali. Għaddew 5 xhur u fi frar tal-2005 tħabbar illi l-Kabinet kien approva il-pjan inizjali dwar l-iżvilupp tal-baċir numru 1 u wara kien ippubblikat il-pjan ta' żvilupp. Il-proġett b'investiment ta' 28 miljun euro kellu jinvolvi ir-restawr u l-konservazzjoni tal-bini, ir-restawr tal-baċir fih innifsu u l-bini ta' akwarju kbir. Is-solari tisfel tal-bini fil-baċir kellhom ikunu żviluppati b'mod kummerċjali u kulturali, filwaqt li s-solari ta' fuq kellhom ikunu żviluppati f'appartamenti. Il-pjani tal-Gvern kienu li xogħliet jibdew fil-bidu tas-sena 2007. F'Ġunju tal-2005 tqal li b'kollox kien hemm 20 investitur fosthom Ewropej, Amerikani u Asjatiċi illi ġabru dokumenti ta' informazzjoni dwar il-pjan ta' żvilupp tal-baċir numru 1 u li bil-proġett kienu se jinħolqu opportunitajiet ġodda ta' xogħol l-aktar għall-komunità tal-Kottoniera. F'Jannar 2007 intqal illi t-taħdidiet kienu għadhom għaddejjin. 6 snin wara intemmet leġislatura oħra tal-Partit Nazzjonalista u l-proġett tal-baċir baqa' ma sarx.